Din id-deċiżjoni żbaljata u ġor konsegwenzi xi ħadd irid ikun responsabbli. Ekstqar fuq il-medja soċjali l-eks Prim Ministru Laburista Joseph Muscat f'messaġġ li fih kritika l-passi legali li se jittieħdu fil-konfront ta' persuna qrib ferm tiegħu, Fredrika Zoppardi. Kien Muscat stess li għażel lil Fredrika Zoppardi bħala l-kap eżekuttiv tal-Arms ftit wara l-elezzjoni tal-2013 biex fl-2018 imbagħad poġġieħ imexxi Infrastructure Malta. U wara li ġie żvelat li Zoppardi se jitressaq il-qorti fuq ksur tal-liġijiet tal-preservazzjoni tal-ambjent, Muscat ħass li kellu jikkritika dan il-pass u ddeskrivih bħala estrem. Muscat qal li hu dejjem iddefenda l-istituzzjonijiet, iżda jħoss li xogħlu hu li jiddefendi ċittadini minn istituzzjonijiet li jottru ma' ftit pressjoni. Muscat ikompli jikteb li mhux qed jirreferi għall-Gvern, iżda jonqos milli jkun ċar fi kliemu u jgħid għal liema istituzzjonijiet qed jirreferi jekk hux il-Pulizija, il-Qrati jew xi ħadd ieħor. U jgħid li l-prosekuzzjoni ta' Fredrika Zoppardi mhijiex ġustifikata u jinsisti li biex ittieħdet din id-deċiżjoni seta' kien hemm biss raġuni waħda. Il-funzjonarju pubbliku li ddeċidija beża jew beżgħet li jiġi kritikat jekk ma jagħmilx hekk għax kellu pressjoni mis-soltu nies biex jittieħed dan il-pass estrem, sostna l-eks leader Laburista. Anke hawn fi kliemu Muscat jibqa' misterjuż u ma jgħidx la min hu jew min hi il-funzjonarju u lanqas min hu li qed jagħmel il-pressjoni. Dan il-każ jaf il-bidu tiegħu meta kienu qed isiru xogħlijiet kontroversjali fuq irda f'Ħażebuġ bl-Awtorità tal-Ambjent u Riżorsi tordna li x-xogħol jieqaf. Iżda l-kuntrattur ta' Infrastructure Malta baqa' għaddej bix-xogħol għax kellu ordni ċara minn Fredrika Zoppardi biex jinjora dawn l-ordnijiet. Intant mhux Joseph Muscat biss ħareġ u għall-eks kap eżekuttiv ta' Infrastructure Malta. Anke l-attivist laburista Manuel Kuxkieri fuq Facebook ħeġġeġ in-nies jinaqdu miegħu nhar it-tlieta quddiem il-qorti biex jiddefendu lil Fredrika Zoppardi.